Fit-12 ta' Deċembru li għadda, Lawrence Gonzi kien iddikjara b'mod kategoriku li wettaq il-wedit kollha li għamel qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 blajta ta' flimkien kollox possibbli. Ma kemm wettaq minn dal-programm? Kollu. Iżda xahar biss wara ġie ppubblikat il-programm elettorali tal-2013 u minn dan id-dokument ħarġu fil-beraħ numru ta' wedit li kienu fl-aħħar programm elettorali u li l-gvern qed jerġa' jagħmel għaliex baqa' ma wettaqhomx. Għalhekk fit-tieni verżjoni tiegħu, Lawrence Gonzi talab biex jerġa' jkun fdat fl-elezzjoni ġenerali li ġejja biex ikun jista' jwettaq il-wedi li għamel 5 snin ilu u li iżda baqa' qatt ma wettaq. Xi ħaġa biex inwieġeb anki kummenti li qed isir illi dak kollu li aħna ma laħħaqniex nagħmlu fil-leġislatura li għaddiet sa nlaħqu nagħmluh fil-leġislatura ġdida. It-tielet verżjoni ta' Lawrence Gonzi waslet f'konferenza tal-aħbarijiet li matula preżenta l-kandidati tiegħu. Il-Prim Ministru qal li jrid joqgħod attent x'kelma juża u li l-aktar waħda preċiża hija li wettaqhom kważi kollha. Għamilna kważi l-programm elettorali kollu. Rid noqgħod attent fil-kliem għax dan l-aħħar xi ħadd qal li minti wettaqtu l-programm elettorali kollu. Le, ma wettaqniex kollu ma kważi kollu. Fost il-wedit ta' Lawrence Gonzi li baqa' ma wettaqx hemm il-ħolqien ta' 7,000 impjieg fi Smart City u tmiem tal-waiting lists għall-operazzjonijiet. Il-weda li sal-2010 pajjiżna jkollu surplus minn flok deficit u l-weda li naqqas l-income tax minn 35% sa 25%. Il-Prim Ministru baqa' ma daħħalx lanqas il-liġi tal-whistleblower u l-liġi tal-koabitazzjoni li ilha mweda aktar minn 16-il sena. Ma twettqux lanqas il-proġetti kbar li wkoll kienu mweda li se joħolqu ħafna impjiegi bħal tal-White Rocks, tal-Crafts Village u tal-Baċir numru 1 f'Bormla fost oħrajn.